Fil-waqt li nżommu il-livell li ta' ambizzjoni li għandna irridu naraw li nilħqu l-miri tagħna mingħajr ma nitfgħu piżijiet fuq il-familji u n-negozji tagħna. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Roberta Bela f'waħda mid-diskussjonijiet ewlenin tas-Summit tal-Kunsill Ewropew. Fil-kuntest tal-isforzi li l-Unjoni Ewropea qed tagħmel biex issaħħaħ il-kompetittività globali, Dr. Bela tkellem dwar l-importanza li ttieħdu deċiżjonijiet ekwi u li jieħdu kont ta' realtajiet speċifiċi ta' kull stat membru. Il-Prim Ministru insista li dawn ir-realtajiet iridu ikunu riflessi fil-leġislazzjoni li twassal l-Unjoni Ewropea biex tilħaq il-miri klimatiċi li għandha u tenna li jridu jiġu evitati żbalji tal-passat billi l-impatt ta' kull pass ikun studjat fid-dettal mill-Kummissjoni Ewropea. Tema oħra ewlenija fuq l-aġenda l-mexxejja kienet dik dwar l-appoġġ tal-Unjoni Ewropea l-Ukrajna fejn il-Prim Ministru saħaq fuq is-solidarjetà kontinwa mal-poplu Ukren u li kull sforz li trattat ta' paċi ġej minn fejn ġej irid ikun sostnut. Però l-prinċipju jibqa' wieħed li rridu ngħinu lill-Ukrajna u rridu ngħinuha bis-saħħa. Jekk huwiex b'dan l-istrument, jekk huwiex b'mezzi oħrajn miżjuda miegħu. Ukoll m'hemmx dubju li rridu nagħtu l-appoġġ sħiħ fil-waqt li nibqgħu nimbuttaw għat-tiftix tal-paċi, fil-waqt li nagħtu din l-għajnuna finanzjarja fl-istess waqt irridu nibqgħu nfittxu b'mod diplomatiku il-paċi. U dik tkun is-soluzzjoni dejjema m'hemmx xi prospett immedjat imma ma naqtaw qalbna qattu nemmen ukoll li b'ħidma kollettiva wieħed jista' jasal għal dak it-tragward li nemmen illi għandu jseħħ. Dwar id-difiża u s-sigurtà fl-Ewropa, l-Prim Ministru tkellem dwar l-importanza li Malta tingħata l-libertà meħtieġa li biha titħalla topera u tikkontribwixxi fil-limiti tal-Kostituzzjoni. Il-mexxija ddiskutaw ukoll temi oħrajn fosthom l-akkomodazzjoni affordabbli kif ukoll is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani fejn il-Prim Ministru kompla jenfasizza l-importanza tal-immobilizzar ta' riżorsi u għajnuna umanitarja partikolarment f'Gaza. Qabel dan is-summit Dr. Bela ipparteċipa wkoll f'laqgħa ta' koordinament dwar l-immigrazzjoni flimkien ma' 12 il-pajjiż ieħor u l-Kummissjoni Ewropea. Il-Prim Ministru tenna l-appoġġ kontinwu ta' pajjiżna favur sforz kollettiv u strateġiku quddiem l-isfida tal-migrazzjoni b'enfasi fuq solidarjetà, responsabilità u kooperazzjoni ma' pajjiżi terzi, inkluż dawk tal-oriġini u ta' transitu.